Filwaqt li kienu impjegati f'entitajiet pubbliċi kienu jgħaddu informazzjoni sensittiva lil Tonio Fenek bilan li l-Partit Nazzjonalista jieħu vantaġġ politiku. Meta saret magħrufa l-istorja tagħhom saru magħrufa bħala l-ispjuni ta' Tonio Fenek. Issa jirriżulta li Carlos Camenzuli, wieħed minn dawn li kien jaħdem bħala direttur fl-NSO, ta' ir-riżenja tiegħu meta l-investigazzjoni dwaru kienet għadha għaddejja. Camenzuli flimkien ma' Kid Zara mill-MFSA u Chris Paċ mill-Bank Ċentrali ta' Malta kienu jgħaddu informazzjoni li jiksbu permezz ta' xogħolhom lil Partit Nazzjonalista u l-kelliema tiegħu dwar il-finanzi. Dettalji li ġieli lanqas il-Ministru tal-Finanzi attwali ma kien ikollu f'idejh. Camenzuli li female Tonio Fenek staqsih kif jistgħu jipproteġuh kien għadda lil Partit Nazzjonalista qabel ma kienet ippubblikata informazzjoni dwar il-klassifikazzjoni tad-dejn pubbliku. Kixef statistika dwar il-produzzjoni industrijali, kixef ċifri dwar id-dħul mill-VAT u kixef statistika fuq il-prezzijiet tad-dawl li tintalab mill-Eurostat kull 6 xhur. Bħal Camenzuli kien irriżenja f'nofs investigazzjoni wkoll Chris Paċ li kien manager fil-Bank Ċentrali u li bemilu wkoll kiser il-kodiċi tal-etika. Filwaqt li Kid Zara, membru attiv f'dan il-grupp, għadu sal-lum impjegat fl-Awtorità Maltija għas-servizzi finanzjarji. Dan wara li ddaħħal jaħdem hemm 3 ijiem qabel l-elezzjoni ġenerali. Fost l-oħrajn f'dan il-grupp Zara kien mitlub minn Tonio Fenek jikteb stqarrija bl-Ingliż sabiex tinqabad mill-Eurostat. Lil dawn in-nies Tonio Fenek iddefendihom, anke minkejja li dawn il-persuni jafu l-lealtà tagħhom lejn il-Gvern u minn taħt bagħtu informazzjoni sensittiva biex ħidmietu tkun imminata. Dan kontra kull proċedura tas-servizz pubbliku.